Buongiorno, Prim Ministru. L-aħbar ta' li Sadir ħat il-qatt talba u l-appell tal-kap tal-Oppożizzjoni biex tappella biex tiġi sospiża l-liċenzja ta' Pilatus Bank. Naħseb ta' faħjar minni li s-sistema ta' rule of law li għandna f'pajjiżna ta' sunt regolamenti tal-Unjoni Ewropea, deċiżjoni bħal dik tittieħed mis-Supervisory Council tal-MFSA b'mod awtonomu. Ma jinkwetakx il-fatt li għandna persuna li barra huwa money launderer li f'Malta fetaħ Pilatus Bank li jintuża l-kontijiet bankarji segreti. Fosthom ta' Chief of Staff tiegħek, Jien inkwetan il-fatt illi bank illi beda l-applikazzjoni tiegħu fis-Sming Gvern Nazzjonalista. 2013 lej December sa fejna fih. Le, għandek żball. Għandek żball. Għax ħarġet il-liċenzja fi żmienek, Prim Ministru, ma tentu kont il-ħaq diġà. U mind you, il-liċenzja tismaj li nifsek jew lili. Mela, l-applikazzjoni bdiet fis-Sming Gvern Nazzjonalista. Meta ħarġet? L-applikazzjoni bdiet fis-Sming Gvern Nazzjonalista. Mela approva, Prim Ministru. U tmexxija taħt gvern tiegħek ġiet approvata din il-liċenzja tal-MFSA li approvat l-applikazzjoni kienet l-istess tmexxija tal-MFSA taħt ma jinkwetakx dan huwa money launderer li barra għandu 130 sena ħabs imdent lin fuq rasu, Prim Ministru da. Il-fatt illi jkun hemm min jipprova jiddeffess isem Malta Dan għandu bank approvata fi żmienek Prim Ministru f'Malta. Mit-tmexxija tal-MFSA tal-Żmien Gvern Nazzjonalista. M'għandux jaqsam, Prim Ministru, ma jinkwetakx ġifier dan money launderer qed jiġi akkużat b'din is-sentenza?